Fondazzjoni għal-xlok li tilqa fija 12 lokalità mir-reġjun ta' xlok se tkun qiegħda tħares lejn l-implementazzjoni effettiva ta' proġett tibriss l-ambjent rurali ta' xlok taħt l-inizjattiva LEADER. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Fondazzjoni għal-xlok tellat bil-għan li jiġu spjegat il-progress li din il-fondazzjoni għamlet u l-proġetti futuri li għandha. Fondazzjoni għal-xlok se tkun qiegħda taħdem sabiex tiġi implementata l-istrateġija għar-reġjun ta' xlok naraw. Il-Fondazzjoni Gala Xlok tirrappreżenta fija 12 lokalità mir-Reġjun ta' Xlok: Bir Zebbuġa, Ix-Xajra, Ħalaxa, Ħalkirkop, Il-Gudja, Marsa Xlok, Limqabba, Ħalluqa, Marsa Skala, Ħalqormi, Il-Qerendi u Ż-Żejtun. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġi spjegat kif il-Fondazzjoni Gala Xlok se tkun qiegħda tħares lejn l-implementazzjoni effettiva ta' proġetti briss l-ambjent rurali f'lokalitajiet fix-Xlok ta' Malta. Proġetti li se jitmexxew taħt l-inizjattiva tal-Unjoni Ewropea LEADER. Il-Fondazzjoni Gala Xlok mistennija tingħata fondi minn din l-inizjattiva, bilan li tħejji strateġija għal żvilupp sostenibbli fir-Reġjun ta' Xlok. Il-Fondazzjoni mistennija tingħaktar aktar minn miljun euro, flus li se jiġu mgħoddija lil diversi għaqdiet ambjentali biex jaħdmu direttament fuq l-ambjent tar-Reġjun ta' Xlok. Bħala parti mill-proċess, il-Fondazzjoni kellha diversi laqgħat ta' konsultazzjoni mar-residenti, għaqdiet mhux governattivi, self-employed żar, operaturi turistiċi u operaturi agrikoli li operaw fir-Reġjun ta' Xlok. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kelliem ewlieni għall-Gvern Lokali Stefan Buontempo li fil-waqt li faħħar l-inizjattiva li ħadet Fondazzjoni Gala Xlok tkellem dwar l-importanza li l-membri tal-komunitajiet jingħataw stimolu aktar qawwi. Stefan Buontempo talab biex tinqata' kull forma ta' burokrazija żejda min-naħa tal-Gvern, bilan li għaqdiet li jridu jagħmlu l-ġid fil-komunità ma jispiċċawx jitilfu fondi